Wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd. Eluf jinġemgħu il-Belt Valletta l-Karnival. Eluf oħra il-Karnival ma jiċċelebrawx il-Belt, imma jiċċelebrawh fir-raħal tagħhom. Hekk jagħmlu in-Nadur u Ħalaxa. Wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd. Iż-żmien li jġib il-ferħ tal-Karnival. U dan iż-żmien tixtieq ma jgħaddi qatt. U f'dan iż-żmien kuntent kulħadd ikun. U dan hu ta' bil-fors u bir-raġun. U jgħidu xjuħ u jgħidu tfal, viva l-jiem tal-Karnival. Il-Karnival kien jissemma qabel ma ġew il-Kavallerji Malta, imma ma kellix taqsam ma' żuffiett u x-xalar. Karnival kienet tfisser biss illi fir-randan jew qabel jieklu affarijiet li s-soltu daqsxejn diffiċli jiekluhom għax jiswew il-flus. U kienu jniżżlu fir-reġistri tagħhom il-kunventi speċjalment l-isem ta' Karnival imma jniżżlu l-istata jkelli kielu. Mbagħad meta ġew l-ordni, dawk ġabu magħhom tradizzjonijiet ta' xalar u żuffiett u lobiet fuq iż-żiemel u bil-swabel u dan. Ġabu differenti mill-pajjiżi tal-Ewropa. U n-nies ħaddu gost bihom u jarawhom u jimitawhom. U dawk qabdu l-art biex ngħidlek. Mbagħad sena wara sena u perjodu wara ieħor żviluppa f'dak li hu llum. Il-biċċa kbira tan-nies Malta għawdex kienu jiċċelebraw il-Karnival fuq l-art umoristiku jew imitattiv, għax il-Karnival kif kulħadd jaf huwa imitazzjoni ta' dak li huwa akbar minna li soltu ma nissugrawx nimitawh jew nitħu bih jew nwaqqgħu ħadd-xajt. Infatti, kien hemm diversi każi fl-istorja tal-Karnival meta nqala l-istorbju u l-inkwiet meta xi ħadd libes ta' xi qassis jew xi jisqof u affarijiet bħal dawn. Imma kif niftakarhom jien twilit fl-1930 fl-Irħula u fil-bliet fejn konna nsibu ruħna. Jiena nista' ngħid taslima wkoll jiġifieri. It-tfal il-biċċa kbira kienu jilbsu imma jilbsu raċanċu, mbarazz biċċiet ta' ċraret u portiera u xil-iżżar fuq xkupa biex iġiesu fatat. Affarijiet li ma jiswewx flus. Imma t-tfal li kienu ta' familji li jistgħu iħallsu kienu jiggruppjawhom f'xi kumpaniji tal-kostumi. U mbagħad jaħduhom il-belt jipparteċipaw fid-defile tal-Karnival. U mbagħad jisfnu fil-pjazza quddiem il-palazz jew postijiet oħrajn. Imma l-Irħula żviluppaw Karnival għalihom skont fejn jinsabu. Għaliex jekk raħalijat il-Mosta ngħidu aħna, id-drawi tal-Karnival tiegħu ma jkunx l-istess bħal dawk tal-Birgu li hu post ħdej il-baħar. Infatti hemm ħafna affarijiet li wieħed jista' jgħid għal kull raħal, imma żmien ma jippermettix. Madankollu kien hemm irħula li t-triq prinċipali tagħhom ġeneralment ikun jisimha triq il-kbira jew Sadarjali jew hekk. Kienu joħorġu jippassiġġjaw libsin ta' xi ħaġa. Jien niftakar taslima ħafna tfal ilibsuhom il-biss magħmul ta' malajr. B'dak id-drab li jużaw għal ġewwa ġol ħwejjeġ, ġifieri mhux drab li jiswa l-flus, imma jleq drab tal-inforra kien ikun. Leq u allura l-Karnival jagħti spiritu
ta' pjaċir u ħaġa mhix tas-soltu. Imma sadattant, jekk nitkellmu fuq il-postijiet ta' ħdej il-baħar bħal Birgu, l-Isla u Bormla u l-Belt, dawka kienu differenti mill-oħrajn għaliex kienu jinżlu nies tal-baħar fuq l-art u jisfnu jkantaw fuq il-karnival u jqabblu affarijiet ta' malajr mhux bil-fors kulħadd l-istess. Wara kull karnival, it-timijiet rispettivi li jaħdmu l-karrijiet jingħaqdu jerġgħu jibdew jaraw jiddiskutu x'tema ħerġin is-sena ta' wara. Ovvjament huma kien jintgħażel l-iskeċ finali jibda mill-ewwel ix-xogħol fuq il-karrijiet tal-karnival. Ta' min ngħidu li l-karru tal-karnival magħmul minn ħafna elementi fejn jidħol ħadid, jidħol karta pesta, jidħol mudellatura fuq it-tafal, iż-żebba, injam, jiġifieri bażikament hemm ħafna fatturi li jagħmel il-karru Malti dak li hu li hu. Fi ħafna xogħol hemm min jieħu disa' xhur sħaħ, jiġifieri kif qed taraw bħalissa jkunu għaddejjin fl-aħħar momenti tagħhom fejn ikunu għaddin jammontawhom fuq it-trailers u għalhekk ikunu qed jieħdu x-xogħol kollu li tkun għamilt fl-art tkun bażikament qed taqdu biex ovvjament fil-ġimgħa tal-karnival jitkawda kif ikun skeċjat minn ħafna żmien qabel. Illum m'għadhomx bħal qabel, illum it-teknoloġija minn ġewwa hydraulics, moturi tal-elettriku, winċijiet u hekk, jiġifieri illum m'għadhomx kif konna narawhom l-antika ikollok paridej jiċċaqalqu u daqshekk. Illum il-ġurnata letteralment il-karrijiet huma magħmulin b'ħafna rikkezzi fejn jitlu hydraulics u affarijiet oħra biex ikollhom movimenti ħafna sbieħ. Ovvjament biex inkun onest qatt ma minna survey kemm jieħdu sem nies fil-karnival per se, biss kull kumpanija żgur li jkunu fuq minn 50 ruħ. Issa daw il-50 ruħ jirdupjaw u jirtriplaw għaliex għax da kulħadd tinniżel il-familja tiegħu. Jiġifieri jekk ir-raġel qed jweldja, il-mara jew qed issajrilhom xiklu jew inkella tħidet il-kostumi. It-tfal jew qegħdin inewlu u jisbaw il-karti pereżempju jew ikunu qegħdin jagħmlu xi ħaġa oħra, ġifieri il-familja kollha tkun magħquda biex ikun hemm kwantità kbira ta' nies li jinvolvu f'kull karru u f'kull kumpanija ta' sfin. Temi fil-Karnival Malti huma miftuħun kollha ħlief għal affarijiet tal-Knisja fejn jitlu sorijiet u affarijiet iktar sagri. Biss is-satira daħlet u daħlet sew, satira politika, satira fejn jitlu kantanti, nies prominenti, ġifieri bażikament kulħadd jista' jagħmel dak li jrid u dak li jħoss fil-Karnival. Il-Karnival wasal biex jagħlaq 500 sena, ġifieri li nafu żgur li hija l-iktar festa xieħa antika li teżisti fil-Gżejjer Maltin. Ġifieri il-Karnival hija tradizzjoni minn qabel il-kavallieri li l-Karnival huwa dak li hu llum ħaxejra kompletament differenti huwa Karnival storbjuż, kulurit u spettakolari wkoll. Il-Karnival, il-beċċa kbira ta' żmien u mindu beda jsir, dejjem spontanju kien. Ma kienx hemm regolamenti għall-Karnival, imma kien hemm regolamenti tal-Pulizija biex ma jsirux ċerti affarijiet. Il-bqejja kulħadd kien jagħmel li jrid u li jogħġbu. Imma kien hemm min jinqabad mill-Pulizija li qed jagħmel ħsara fil-proprjetà ta' ħadd ieħor iwaddbu affarijiet li jistgħu iweġġaw. Mbagħad bdiet ukoll il-politika karrijiet bil-politikanti magħmulin tal-karta pesta bħala cartoons u dawk bdew jaqalgħu l-inkwitu wkoll għax in-nies ma kinux maturi fil-politika allura jkun ħaġa ta' xejbi kbir u ġlied u qattawhom għal ħafna żmien. Issa jippruvaw idaħħluhom ftit ftit. Imma issa l-Karnival huwa organizzat uffiċjalment. U kull sena jimprovjaw jagħmlu faċilitajiet għal min jipparteċipa. Imma sadattant għaddi bekk Covid kemm fl-antik u kemm sa snin 50. Il-Karnival kien konsidrat bħala dnub. Il-Knisja dejjem kontra l-Karnival, kollox dnub. Għax jisfnu, għax jimorru, għax jilbsu l-maskra, għax jilbsu qasiru, għax jimitaw lill-isqof u għax jimitaw lill-qassisin. Kollox dnub. Allura,
biex ma juqawx fid-dnub it-tfal kienu jibatuhom f'xi skola tas-sorijiet jew istitut biex joqogħdu hemmhekk waqt iż-żmien tal-karnival, ma jipparteċipawx. Mhux biss, imma pereżempju ħalaxa biex insemmi wieħed mill-irħula spontanji, ilu żmien twil spontanju u jippassiġġaw fit-toroq u jilbsu l-maskri u jilbsu ta' kull ħaġa li jistgħu jilbsu. Imma kien ikun hemm xi familja jew tnejn illi kienu jagħmlu l-maskri, maskri għal-wiċċ biss, mhux maskri grotteski mill-kbar. U kien ikollhom forma tal-konkrit jew tas-siment bil-forma tal-wiċċ. Il-wiċċ kien jista' jkun xi xitan jew rasta mewt jew xi ħaġa oħra, jagħmluh bil-kartapesta meta jinxef. Jisbawhom u jbijawhom xi 3 soldi 4-5 skont il-forma li jkunu. Anki 3 tibliet ġifier bomma li jistgħu lill-birgu kienu differenti mill-oħrajn f'affarijiet oħrajn. Pereżempju kienu jgħidu illi jekk xi ħadd jilbes ta' xitan jew jilbes ta' xi mewt jew hekk, irid imur ħażabbar fl-ewwel ħadd wara l-karnival, ħadd in-nies ngħidulu biex ipattjadnu bit-tiegħu u ta' ħadd ieħor tal-karnival. Araw ċerti nies kienu jmorru apposta ħażabbar. U mbagħad il-birgu billi huma ħdej il-baħar u anke kultant l-isla u hekk, hemm records illi daw kienu l-aħħar ġurnata tal-karnival ikun it-tlieta kienu jagħmlu sul-funeral tal-karnival, kaxxa forma ta' tebut, tal-kartun ta' xi xiridu, u forma ta' skeletri għax se jmut il-karnival u jkantaw spontanjament ukoll. U fl-aħħar jextu tebut artifiċjali fil-baħar biex bekk ikunu spiċċaw il-karnival tagħhom. Il-balliet tal-karnival kienu jsiru diġà fi żmien il-kavallieri, tantu veru li dan kien żmien fejn in-nisa setgħu jidħlu fl-auberges. Il-Gran Mastru Laskaris prova jneħħi l-permess biex jidħlu n-nisa. U tant kien il-kavallieri ħaduha bil-kbira li għamlu rewixta biex iħallu n-nisa jidħlu. U fil-fatt huma ħasbu li kien il-konfessur tal-Gran Mastru li kien edilu frasu f'moħħu biex ma jħallix in-nisa jidħlu, u dan il-konfessur kien Ġiżwita u daw spiċċaw billi marru ġol kunvent tal-Ġiżwiti farkuh u l-Ġiżwiti kellhom jitilqu minn Malta. Mbagħad il-balliet tal-karnival komplew ovvjament taħt l-Ingliżi. Issa taħt l-Ingliżi kellna fenomenu importanti. Bdew il-clubs tal-qari u bdew il-gentlemen's clubs, il-clubs tal-irġiel. L-ewwel li beda kien club Ingliż li kien il-Union Club. Il-Union Club li dak iż-żmien kien fl-Auberge, dak li huwa llum l-Auberge de Provence fejn hemm il-Mużew tal-Arkeoloġija. Il-Maltin ma kinux jistgħu jidħlu f'dan il-klabb jew kien hemm ftit ħafna rari li kienu jħallu Maltin ikunu membri ta' dan il-klabb. Allura l-Maltin bdew jiftħu il-klabs tagħhom. U wieħed mill-klabs li infetaħ kien hemm diversi kien il-Kazin Malti. Kien hemm ukoll il-Casino di San Giorgio, kien hemm ħafna klabs. Issa f'dawn il-klabs bdew isiru ukoll il-ballijiet tal-karnival. Kif ukoll bdew isiru l-ballijiet tal-karnival fil-Borza ta' Malta. Issa il-Borza infetħet fl-1848 taħt il-Gvernatur Richard Morrow Farrell, dan kien Gvernatur l-Irlandiż, Kattoliku u kien Gvernatur li ma kienx militari. L-ewwel Gvernatur anzi li ma kienx militari. Pratikament dawn il-ballijiet li jiena qed insemmi kienu ballijiet għan-nies onja, għaliex jekk inti kont membru tal-Borza stajt tmur il-ballu tal-Borza. Jekk kont membru ta' klabb bħal Kazin Malti, jiġifieri kellek ċertu livell soċjali
fis-soċjetà. Imma l-iktar ballu importanti li kien isir f'Malta kien il-ballu tal-Gvernatur. Il-ballu tal-Gvernatur kien isir nhar ta' tnejn tal-Karnival. Kien ballu importanti ħafna li kien fejn kienu jiġu mistednin l-iktar nies importanti ta' Malta. Jiġifieri l-imħalfin, is-civil servants l-iktar importanti, nies ta' ċertu kalibru u wkoll l-uffiċjali Ingliżi, etc. Kien mument fejn kienu jitħaltu ħafna soċjetà Maltija u Ingliża ta' ċertu livell u fejn kien ikun hemm taħlita interessanti soċjali fuq livell ta' klassi iktar superjuri. Infatti dan il-ballu kien ikollu ħafna prominenza anki fil-gazzetti. U ċertu gazzetti kienu jippubblikaw il-kostumi li kienu jilbsu n-nies u għandna gazzetti fejn hemm listi sħaħ ta' nies bisimhom u kunjomhom u x'kostum kienu qegħdin jilbsu. Pereżempju, għandna il-Public Opinion ta' 17 ta' frar tal-1875 fejn jgħidilna li pereżempju Miss Testaferrata Abela deret bħala Swiss peasant, Mrs. Tia Jus deret bħala Spanish lady, Mrs. Julia Emma Jus deret bħala Folly. U għandna dawn il-listi kollha twal fejn jiddiskrivu b'kelma jew tnejn il-kostumi li kienu jilbsu dawn in-nies. Dawn kienu ballijiet importanti ħafna għall-ogħla soċjetà ta' Malta. Però kien hemm ukoll il-ballijiet popolari. Issa il-ballijiet popolari kienu jsiru jew fil-bliet u l-irħula, jiġifieri pereżempju fil-tlet bliet aħna kellna karnivalijiet importanti ħafna fil-naħa ta' Kospikwa, imma wkoll l-iktar ballu popolari u l-iktar importanti beda wara il-bidu tas-seklu 20 fil-Teatru Real. Ballijiet popolari kien hemm diġà fit-Teatru Manuel li qabel ma bena Teatru Real kienu jsejħulu Teatru Real, imma il-Teatru Real li qegħdin ngħidu dak li kien f'Strada Reali, kienu jsejħula dak iż-żmien, Republic Street, ġifieri, kien ballu popolari fejn il-klassijiet kienu jitħaltu sija in-nies iktar sinjuri kif ukoll in-nies inqas sinjuri imma li setgħu jħallsu il-biljett biex jidħlu. F'dawn il-ballijiet kien ikun hemm ħafna kompetizzjonijiet ta' kostumi. U mbagħad bdew ukoll il-kompetizzjonijiet tal-balli ta' ċertu sfin, pereżempju kompetizzjonijiet tal-valser, jew kompetizzjonijiet tal-foxtrot, etc. U kienu jingħataw premjiet interessanti ħafna, jiġifieri pereżempju arloġġ tad-deb, jew kella frames, affarijiet importanti, ma kienux rigali ta' kafka, anzi rigali importanti ħafna. Fit-tletinijiet bdew jiżviluppaw ukoll it-talkies. Dawn it-talkies, jiġifieri dawn is-cinemas, kienu ukoll postijiet fejn bedew isiru l-ballijiet tal-Karnival. U għandna dawn il-ballijiet li jibdew jitwessaw ma' Malta kollha, pereżempju, għandna il-Prince Theatre ta' Birkirkara, il-Metropole Theatre ta' Birkirkara, Trops Hall ta' Pawla, l-Orfeum tal-Gżira, jiġifieri il-Gejti ta' Taslima. Ġew dawn il-postijiet bdew isiru dawn il-ballijiet fejn ukoll kien ikun hemm u saħansitra kien ikun hemm il-buses li kienu jiġi trasport li kien pubbliku li kien jiġi organizzat biex in-nies meta jispiċċaw mill-ballu jistgħu jerġgħu jirritornaw id-dar. U kien ikun hemm il-ħin tal-karozzi tal-linja biex jerġgħu imorru biex in-nies jistgħu jerġgħu jidħlu d-dar ħalli jinkoraġġuhom biex imorru fil-ballijiet anki f'postijiet diversi, mhux jibqgħu fil-post fejn kienu jgħixu.
Dawn il-ballijiet ukoll kienu karatterizzati b'ħafna sfin, kien daħal ħafna sfin mis-South America, jiġifieri kien daħal it-tango, tantu veru li kien il-Knisja kellha pożizzjoni stramba fuq it-tango dak iż-żmien għax kien sfin li kien seduċenti ħafna li kien kważi sesswali sa ċertu pont. Kien hemm ukoll il-foxtrot, kien hemm ukoll it-two-step, kien hemm ħafna. Issa, il-ħaġa interessanti huwa dan li fl-antik in-nisa kien ikollhom ktejjeb. Fejn kien ikollhom il-lista tal-isfin li se jkun hemm dik is-serata. Mbagħad l-irġiel li kienu jridu jisfnu magħhom kienu jiktbu isimhom fuq dan il-ktejjeb biex pereżempju iż-żifna numru 9 is-sinjorina kienet taf li sa tisfina mas-sur tali, iż-żifna numru 5 sa tisfina mas-sur tali. U l-irġiel kienu jiġu jisaqsu jekk jistgħux jisfnu żifna mas-sinjorina, s-sinjorina kienet toħroġ il-ktejjeb tagħha, kienet tara li ma zifna tista tisfena xħat ma stedina f'dik iż-żifna u tikteb l-isem tas-sinjur. U dan kienu kol mod biex in-nies jiltaqgħu u forsi jagħmlu ħbieb u forsi jispiċċaw billi jitarsu jiżżewġu kien mod kif in-nies kienu jiltaqgħu wkoll. Ġifieri għandna dawk l-aspetti. Ovvjament dan qed nitkellem iktar fis-seklu 19 u fil-bidu tas-seklu 20 għax imbagħad wara id-drawwiet bdew jibidlu. Ħaġa oħra li kienet interessanti kien ukoll l-orkestri. Għandna orkestri pereżempju ġo ċertu postijiet fejn il-mużiċisti Ingliżi tal-militar u l-mużiċisti Maltin jitħaltu u jidoqqu flimkien. Għandna ċertu ballijiet li kienu jiġu organizzati biss għal-militar Ingliżi, però kienu ikun hemm ukoll postijiet fejn sia l-Ingliżi kif ukoll il-Maltin kienu jitħaltu. U verament waqt il-gwerra evidentement il-ballijiet kienu twaqfu għalmenu għal sentej, però huma l-ewwel ħaġa li raġgħet bdiet meta l-gwerra bdiet tikkalma Malta. Niftakru wkoll li għal ħafna żmien in-nies li kienu jidħlu fil-ballu fit-Teatru Real kellhom juru wiċċhom qabel ma jidħlu. Iżda meta kienu jidħlu kienu jilbsu l-maskra. Jiġifieri ħadd ma kien ikun jaf eżattament min huma. Infatti hemm poeżiji ironiċi u satiriċi li jitkellmu fuq il-fatt li il-sinjur jisfen mas-seftur f'dawn il-ballijiet. Ballu ieħor li ma tantx saret riċerka fuqu kien il-ballijiet ta' filgħodu li kienu jsiru madwar id-dry docks. Kien ikun hemm il-ballu uffiċjali ta' dry docks fejn kienu jmorru l-uffiċjali, fejn kienu jmorru in-nies li kienu jaħdmu dry docks ta' ċertu livell, eċetera. Però kien hemm ukoll il-ballijiet li kienu jsiru filgħodu fejn kienu jmorru in-nisa u l-irġiel ta' dak il-post. U jiena darba intervistajt sinjura ta' ċertu età li kienet daħqitni ħafna għax kienet irrakkontatli li n-nisa kienu jmorru f'dawn il-ballijiet u kienu jisfnu ma' irġiel li ma kienux l-irġiel tagħhom. U dak iż-żmien ma tantx stajt tagħmilhom dawn l-affarijiet. Imma x'kienu jagħmlu? Peress li kienet iddoq il-qampina ta' dry docks għax-shifts, kif iddoq il-qampina, in-nisa kollha jitilqu d-dar. Mela kienu jiġu jisfnu u mbagħad jitilqu d-dar biex il-raġel tagħhom ma jkunx jaf li huma żifnu f'dawn il-ballijiet tal-karnival. Il-kostumi, il-maskri, il-maskarati, il-kukkanja, il-arċilla, l-isfilata, il-prinjolata. Taqta' nifsek tgħidhom daqskemm għandna ikel, drawwiet u attivitajiet għal żmien il-karnival. Apparti il-prinjolata għandna wkoll il-perlini. Perli żgħar, kollha kuluri, lewża fin-nofs u miksijin bit-zokkor. Dari il-maskarati kienu jisuttaw lin-nies bil-perlini u t-tfal kienu jkantaw.
Maskarat, tini perlina, għax warajk għandek xadina, minn flok waħda tini tnejn, għax tiddobba xid-daqtejn, ajma hej.